Il-Gvern ċaħat allegazzjoni li għamlet The Times li d-diskussjonijiet mal-Corinthia se jerġgħu jinfetħu wara li nħarġet twissija. Il-Gazzetta qalet li l-Gvern reġa' beda diskussjoni mal-Grupp Corinthia biex jinbidlu xi termini u negozjati dwar il-proġett tal-Peniżola tal-Bajja ta' San George wara li allegatament inħarġet twissija li l-proġett jikser regoli Ewropej. Fistqarrija l-Gvern xejjen għal kollox din l-allegazzjoni u saħaq li din hija fabbrikazzjoni. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li l-Prim Ministru indirizza dwar Brexit, b'ton li saħaq li l-Gvern se jikkunsidra xi sottomissjonijiet li saru minn diversi partijiet brabta mal-proġett. Hemm kritika li hija kostruttiva u ġenwina u aħna we took it on board u m'hemmx dubju li l-kuntratt la bozza kuntratt finali ħan ippreżentaw fil-deal tal-Corinthia ħajkun kuntratt li jindirizza numru sostanzjali mill-concerns ġenwini ngħid jien li tqajmu. Il-Prim Ministru spjega li l-investitur privat Malti għandu jkollu l-istess drittijiet bħal kull investitur ieħor, dan għaliex fil-passat meta saru konċezzjonijiet tartijiet governattivi ingħata ċens perpetwu. Hawnhekk il-Prim Ministru ġab l-eżempju ta' Smart City u l-Midi. Saħaq li bil-ftehim li se jkun qed jiġi finalizzat u preżentat fil-Parlament, il-pajjiż se jirbaħ investiment b'saħħtu. Għandhom titlu ta' art mogħtija għal 200,000 euro, għal 200,000 lira minn għalija, jew 200,000 euro, fis-sena mill-Gvern preċedenti biex għandhom lukanda hemmhekk, ġifieri dik l-art kollha lura 200,000 kien kull sena il-ċens li jitħallas. U jekk iridu jistgħu jaqbdu għal 75 sena li ġejjin ma jagħmlu xejn. U l-art tibqa' tagħhom għal 75 sena li ġejjin. Bli qegħdin jipproponu ħajkun hemm investiment b'saħħtu ħafna għal pajjiżna. Il-Prim Ministru temm jisħaq li bħala pajjiż iridu nieħdu direzzjoni fi żmien li qed inħejju għal qasam ta' turiżmu tal-ogħla livell u għalhekk jeħtieġ li noħolqu l-infrastruttura idonja għall-investituri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.